dak illi ġara bejnietkom dakinhar illi ġibitkom lejn xulxin. Ċuċata, sempliċi daqshekk, imma li kien hemm l-attenzjoni lejn xulxin u li bdik baqgħet tikber u tikber u tikber. Illi hekk fil-karattri tagħkom, hekk fiż-żbuħija tal-karattri tagħkom, hemm xi ħaġa li taqgħatkom flimkien. Għandkom il-gosti tagħkom, għandkom il-mod tagħkom ta' kif tagħmlu l-affarijiet. Imma meta tkunu flimkien, joħroġ is-sabiħ tagħkom. Changes everything.